L-Awtorità Maltija dwar il-komunikazzjoni l-MCA qalet li l-operaturi li joffru servizz tal-mobile f'Malta itejbu s-servizzi li jipprovdu lill-klijenti tagħhom fl-aħħar xhur. Dan irriżulta minn stħarriġ li l-MCA għamlet fl-aħħar sentejn fuq is-servizz tal-mobile offrut mill-kumpaniji Epic, il-Go u l-Melita. Ma' TVM News il-manager mill-MCA Mark Stivala qal li dan l-istudju sar minn individwi tal-MCA stess. L-MCA xtrat is-servizzi tal-mobile għall rieda biex tarbel il-kwalità tagħhom u l-esperjenza tal-konsumaturi. L-operaturi li joffru servizzi tal-mobile, telefonija fissa, internet u television huma marbutin li joffru dawn is-servizzi fil-waqt li josservaw numru ta' regoli li huma intenzjonati li jagħtu protezzjoni akbar lill-konsumatur. Per eżempju li meta inti tmur tistaqsi l-aġenti għall-informazzjoni tik informazzjoni korretta, l-operaturi kollha ikkommettew u kkooperaw bisħieħ mal-MCA biex jippruvaw jindirizzaw in-nuqqasijiet li sibna. U dik il-kooperazzjoni ħatibqa' għaddejja sakemm aħna nkunu sodisfatti li n-nuqqasijiet li ġew identifikati ġew indirizzati. Is-Sur Stivala spjega li l-ewwel parti tal-istudju saret fl-2023. L-MCA imbagħad analizzat is-servizzi li ngħatat, talbet li 3 operaturi jieħdu passi fejn sabet xi nuqqasijiet u reġgħet tirrepetit l-istudju. Is-Sur Stivala qal li l-eżerċizzju li għamlet l-MCA tejjeb is-servizz. Fl-aħħar studju li għamilna l-informazzjoni li tawna l-aġenti dejjem kienet korretta u kompluta. Il-kuntratti ingħataw mill-operaturi kollha qabel ma ġi konkluż il-kuntratt. L-informazzjoni li fihom il-kuntratti, ġifieri kemm il-kuntratt dettaljat kif ukoll is-sommarju tal-kuntratt, x'l-operaturi huma obbligati jtuk sommarju tal-kuntratt, illum il-ġurnata huma kompluti, aktar kompluti fihom informazzjoni kollha li meħtieġa bil-liġi u fuq rakkomandazzjoni li għamlet l-awtorità wieħed mill-operaturi issa wkoll daħħal il-faċilità illi jagħti l-opportunità lill-abbonati tiegħu li jitterminaw is-servizzi tagħhom mod remot li mhux bil-fors titmur ġol-fera tagħhom kif kienet sa ftit xhur ilu. L-MCA sabet ukoll li hemm nuqqasijiet fost l-oħrajn meta klient jintalab jekk jixtieq ikun inkluż fid-direttorju, kif ukoll dwar l-awtentiċità tal-informazzjoni personali tal-klijenti. Ġie notat iżda li l-operaturi qed jieħdu l-inizjattiva li jsaħħu t-taħriġ offrut lill-aġenti tagħhom biex l-informazzjoni li tingħata tkun korretta u s-servizz jingħata kif suppost.